Mis-sibt li ġej 3 timijiet magħmula minn uffiċjali se jwettqu qatt ta' spezzjonijiet f'siti ta' kostruzzjoni fil-Gżira, f'Taslima u f'San Ġiljan biex jiġi żgurat li l-kuntratturi qed jimxu mar-regolamenti tal-bini. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-isfond ta' 4 siti ta' kostruzzjoni fil-Gżira, is-Segretarju Parlamentari Chris Saġus qal li l-uffiċjali mill-Awtorità tal-Ippjanar u mill-Uffiċċju għar-Regolamentazzjoni tal-Bini se jagħmlu spezzjonijiet f'siti ta' kostruzzjoni biex jaċċertaw fost oħrajn li l-uħ u xbieki tal-scaffolding saru skont il-liġi. L-uffiċjali se jaraw ukoll li m'hemmx apparat tal-kostruzzjoni fuq il-bankini li jista' jipperikola s-sigurtà għal min ikun għaddej minn quddiem is-sit. Dawn l-ispezzjonijiet se jinfurzaw ukoll il-liġi li ma tippermettix li jsiru xogħlijiet li jagħmlu storbju eċċessiv fil-ħdud u l-festi pubbliċi. Nesieġu li possibilment fix-xhur tas-sajf fil-perjodu li ġie miftiem bej l-Awtorità tal-Ippjanar u l-Awtorità tat-Turiżmu ma jingħatawx eżenzjonijiet ta' twaqqieħ u skavar. Ovvjament jekk ikun hemm okkażjonijiet fejn jiġi pruvat li hemm xi perikli joħorġu dawn il-permessi. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg qal li bl-ispezzjonijiet u l-kontrolli l-ġodda min ma jkunx konformi mar-regolamenti se jitwaqqaf milli jkompli bix-xogħlijiet u jiġi mmultat. Qal li b'kooperazzjoni mal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi fi żmien xahar u nofs ser ikunu saru spezzjonijiet mal-pajjiż kollu. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis sostna li l-progress kultant joħloq numru ta' sfidi, imma dawn iridu jinbidlu f'opportunitajiet. Irid ukoll jinstab mezz kif l-entitajiet kollha li jkunu milquta minn żvilupp isibu mod kif kulħadd ikun sodisfatt u li jinħoloq il-ġid ibbażat fuq il-prinċipju tar-rispett lejn ir-residenti.